Jekk qed tagħmel mill-aħjar li tista' u xorta qed tħoss li xi ħaġa f'ħajtek mhix posta, prova ttenkej. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixra l-misteri qaddisa. Inti t-triq li twassalna ant il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bja ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna drubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem tista' kollox mexxi l-emil tagħna skont ir-rida tiegħek biex fisem ibnek il-Aziz inkattru l-emejjel tajba tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni ktieb ta' Samwel. Ġara li fil-bidu tas-sena meta slaten is-soltu joħorġu għall-gwerra, David bat li Ġoab il-qaddej tiegħu u Iżrael kollu għall-gwerra. Wara li ħarbtu l-art tal-Ammonin, dawru il-belt ta' Rabba, imma David baqa' Ġerusalemm. Ġara li għal-ħabta ta' filgħaxija David qam minn friexu u mar jagħmel mixja fuq is-setaħ tal-palazz tas-Sultan u minn fuq is-setaħ jilmaħ mara qiegħda tinħasel. Il-mara kienet sabiħa ħafna fl-għajn u David bat jistaqsi min kienet dik il-mara. U qalulu, dik Batseba bint Eliam, mart Urija il-Ħitti. U David bat il-messaġġiera tiegħu għaliha u hi daħlet għandu u hu imtett magħha. U l-mara tqalet u batet tajt lil David u qaltlu jien tqalt. Imbagħad David bat jgħid li Ġoab, ibgħat li l-Urija il-Ħitti. U Ġoab bat lil Urija għand David. Meta Urija wasal, David staqsih jekk kienx tajjeb Ġoab. Kienx tajjeb l-eżerċitu u jekk kienx sejjer tajjeb il-gwerra. U fl-aħħar qallu, inżel id-dar tiegħek u waħser riġlejk. Urija ħareġ mill-palazz tas-Sultan u batlu rigal. Iżda Urija raqat wara il-bieb tal-palazz tas-Sultan mal-qaddejja ta' sidu u ma marx id-dar. U għarfu b'dan lil David. Qalulu, Urija ma marx fid-daru. U l-għada David stiednu biex jiekol u jixrob miegħu u sakru. Fil-għaxija, Urija mar jorqod fuq friexu mal-qaddejja ta' sidu u id-dar ma niżilx. Il-għada
David kiteb ittra li Ġowab u batilu ma' Urija. Fritla kitiblu dan il-kliem. Qiegħed li Urija fl-eħreġ tat-taqbida quddiem Nett, u intom tbedu minn warajh ħalli joqtluh u jmut. Meta Ġowab kien jassedja il-belt, qiegħed lil Urija fil-post fejn kien jaf li kien hemm nies mill-aktar qalbina. In-nies tal-belt ħarġu u ħabtu għal Ġowab. Ħafna mill-eżerċitu fosthom ukoll għaddejja ta' David waqgħu u miet ukoll Urija il-Ħitti. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr Alla. Ikollok ħnina minni o Alla fit-tjubitek flimkien. Ikollok ħnina minni o Alla fit-tjubitek. Ikollok ħnina minni o Alla fit-tjubitek. Fil-kobor tal-ħnina tiegħek ħassar ħtijieti. Aħsinni kolni mill-ħtija tiegħi. Naddafni mid-dnub tiegħi. Flimkien, ikollok ħnina minni o Alla fit-tjubitek. Għax jien narafhom ħtijieti, id-dnub tiegħi dejjem qudiemi. Kontrik biss jien dnibt u dak li hu ħażin f'għajnejk għamilt. Flimkien, ikollok ħnina minni o Alla fit-tjubitek. Hekk jinara fis-sewwa tal-kelma tiegħek u bla teba jidher il-ħaq tiegħek. Ara, jien sawwart fil-ħtija u fid-dnub nissiltni ommi. Flimkien, ikollok ħnina minni o Alla fit-tjubitek. Għamel li nisma' l-ferħu lena biex għadmi li inti sħaqt jitenna. Dawwar wiċċek meħtijieti, ħassar ħżuniti kollha. Flimkien, ikollok ħnina minni o Alla fit-tjubitek. Infaħrek missier sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom li ċkejkni. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-folla, is-saltna tal-Alla bħal meta raġel ikun xeħet iż-żerrija fl-art. Rieqet jew imqajjem bil-lejl jew binar, iż-żerrija tinbet u tikber bla ma jaf kif. L-art trott minn anfisha l-ewwel il-barma, imbagħad iżbula, imbagħad il-qamħ mimli fi żbula. U meta l-frott isir malajr il-bidwi mittidu għall-minġel għax ikun wasal żmien il-ħsad. U qal ma xiex sejrin inqabluha s-saltna ta' Alla, jew bliema parabola infissruha. Qisha iż-żerrija tal-mustarda, din meta tinżera fil-ħamrija iliċken fost iż-żrieraħ kollha fuq l-art. Imma wara li tinżera tikber u ssir l-akbar waħda fost ix-xejjex kollha u toħroġ frijej wisgħin hekk li l-safar tal-ajru ikunu jistgħu jistkennu għad-del tagħha. B'ħafna paraboli bħal dawn kien ixandrilhom il-kelma kif kienu jistgħu jifhmuha huma u mingħajr xi parabola ma kienx ikellimhom. Imma lid-dixxipli tiegħu meta kien ikun waħdu magħhom kien ifissrilhom kollox. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Iliċken fost iż-żrieraħ kollha. Dan huwa li Ġesu llum fl-Evanġelju skont San Mark meta qed jitkellem fuq iż-żerrija tal-mustarda. U hawnhekk għad-darbtejn Ġesu iqabbel is-saltna ta' Alla ma' żerrija. Li mal-ewwel tolqotna din illa għaliex meta inti issemmi saltna f'moħħok tiġi xi ħaġa kbira. Imma Ġesu
propju meta jsemmi is-saltna, isemmi xi ħaġa żgħira, żerriegħa, anzi mbagħad l-iżgħar fost iż-żrieħ, iż-żerriegħa tal-mustarda. L-Evanġelju jgħidilna ħafna għall-ħajja tagħna u speċjalment ukoll għall-ħidma ta' ġid illi ssir permezz tagħna meta aħna nkunu tassew fidili lejn Alla u permezz tal-Knisja kollha. Turina l-ewwel nett illi iż-żerriegħa tikber bil-qawwa ta' Alla. Meta iż-żerriegħa tinżel fl-art, hawnhekk jgħidlek illi dak li jkun ħadem biex qiegħed iż-żerriegħa fl-art ikun ried jew imqajjem bil-lejl jew binar, iż-żerriegħa tinbet u tikber, jiġifieri mhux hu jikkontrolla, hi tikber waħedha u tikber bil-qawwa ta' Alla. Importanti il-ħidma tal-bidwi, importanti. Għaliex kieku ma jqiegħedx iż-żerriegħa ma jikber xejn. Imma il-ħidma ta' tkabbir mbagħad kif tiżviluppa din dik fidejn Alla. U dan diġà jgħidilna ħafna għall-ħajja tagħna. Għaliex jurina li aħna rridu nagħmlu dejjem parti tagħna, s-sem tagħna nagħtuh, imma għandna nifhmu li huwa Alla li jkabbar ħafna drabi fejn aħna ma nintebħux ukoll, imma hu li kontinwament qiegħed jiżviluppa it-tajjeb u l-ġid li nistgħu nagħmlu. Allura l-ewwel messaġġ huwa dan, inqedu l-fiduċja fih, nagħtu l-kontribut tagħna imma jkollna din il-fiduċja sħiħa fih. Mbagħad toltok ħafna kif hawn qed jitkellem Ġesu fuq xi ħaġa li ssir fil-moħbi, fil-kwiet. Xejn spettakolari, xejn hekk li jolqot l-għajn. U dan huwa l-kontra ta' kif ħafna drabi nirraġunaw aħna. Aħna ħafna drabi li jolqotna huwa dak li jagħmel ħoss. Dak li jsir fis-skiet, fil-kwiet, dak kultant jisinu qas nindunaw bih. Imma qed jgħid Ġesu, hekk tikber is-saltna ta' Alla. Fis-skiet, fil-kwiet, fejn mhux bilfors tintebaħ int jew tiġbed l-attenzjoni ta' ħafna nies, hemm tikber is-saltna ta' Alla. U kemm sabiħa din għall-ħidma li ssir mill-Knisja. Intant nies impenjati fil-ħajja tal-Knisja, fi gruppi, fil-parroċċi tagħna, fil-kongregazzjonijiet reliġjużi. Hekk kontinwament jaħdmu, fis-skiet, fil-kwiet, bla ma jidhru fl-aħbarijiet forsi jew jagħmlu ħafna ħoss li tidher. Imma Ġesu qed jgħid hekk tikber is-saltna ta' Alla. Ora dan huwa apprezzament kbir għall-ħidma li ssir kontinwament u f'kull parti tal-Knisja, kien għandu Knisja f'Malta, kontinwament, kuljum, il-ħin kollu, minn tant nies, hemm tant ġid li qed isir u li jsir b'dan l-ispirtu. Fis-skiet, fil-kwiet, jafu Alla ħafna drabi u min forsi qed jibbenefika minn din il-ħidma, dak hu ta' min japprezzah. Imbagħad, meta Ġesu jisemmi diż-żerriegħa żgħira u jgħid fuq l-iċken waħda, żerriegħa tal-mustarda, qed jgħid kemm għandna aħna napprezzaw ukoll dak li aħna jidrilna huma affarijiet żgħar, kultant ġesti żgħar. Fejn naf jiena, kelma ta' apprezzament, messaġġ li jagħti sapport, kuraġġ, jew li tieqaf ma' xi ħadd li qiegħed ibati jew li ġarrab telfa. Dan huma affarijiet forsi għalina jidhru żgħar dejn tant affarijiet oħra fid-dinja,
imma jgħid dawn għandhom il-valur tagħhom u minnhom Alla jagħmel xi ħaġa ikbar u sabiħa, xi ħaġa ġifieri li tħalli l-ġid fit-tul. U għalhekk għandna napprezzaw aħna anki dak li hu ċkejken, dak li hu żgħir. Il għaliex kif semma hawnhekk għaż-żerriegħa tal-mustarda, imbagħad issir l-ikbar waħda fost ix-xejjex kollha għax hu Alla li jkabbar u li jieħu anki dak li hu żgħir biex minnu jagħmel tassew xi ħaġa kbira u sabiħa. Kemm huwa ta' kuraġġ għalina dal-Evanġelju llum, kemm jgħinna fil-ħajja tagħna biex aħna qatt ma naqtaw qalbna. Imma nkomplu nagħmlu l-ħidma tagħna bil-kuraġġ, b'serenità, bil-fiduċja f'Alla u nagħmlu dak li għandna nagħmlu. U konvinti li anki jekk mhux aħna se naraw kultant il-frott se jkun hemm. Mhux bil-fors min jiżra se jara il-frott ta' din il-ħidma jista' jkun jaraw ta' warajh. Imma il-frott ikun hemm għax huwa Alla li jkabbar, li jittrasforma żerriegħa f'xi ħaġa tassew li tkun sabiħa u taġid u għalhekk nitolbuh il-mulej biex dejjem ikonna din il-fiduċja fih u li naħdmu tassew b'dan l-ispirtu. Konvinti li jekk taħdem is-saltna talla. Meta ngħidulu fit-talba tal-missierna kull darba li nitolbu l-missierna tiġi saltnatek, qed ngħidu tal-mod li tiġi s-saltna talla. Jew issa nresqu t-talbiet tagħna lil Alla nagħmlu dan fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kumulej mal-Knisja tiegħek, ejna biex tkompli twassal il-kelma tiegħek lil ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina l-grazzja mulej li aħna dejjem naħdmu bl-ispirtu li trid inti, konvinti li qed nikkolaboraw miegħek f'ħidma li tkun ta' ġid nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina il-grazzja mulej li aħna anki fl-affarijiet iż-żgħar ta' kuljum infittxu li għamluhom bl-ikbar imħabba nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ftakar mulej fil-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra mill-Malta u f'dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-paċi fid-dinja, għal-paċi f'tant pajjiżi fejn il-konflitti u l-ġlied għaddew kollha li huma vittmi tal-mibeda tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej ukoll għal dawk li sofrew xi telfa jew nkella xi dannu minħabba diżastri naturali li kien hawn biex isibu l-appoġġ u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu biex dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha fejn diġà mħajja magħna sat-tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed nagħmulek illum żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqadsa kollha tiegħu. Ilqa bis-slim u lej l-offerti tagħna u għamel ikunu ta' fejda tqaddis u s-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżlu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. Fidi ħajja nistqarru l-qawmin tiegħu. U b'tama sħiħa nistennew jiġi fi glorja. Għalhekk ma nqaddisinu l-anġlu kollha nfaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għolja tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għolja tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġism li jingħata likom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġa rat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmen tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajr għax oġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokun tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed l-inna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, għaddej tiegħek minn hemm ma jisħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqadsa u Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostol Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess Missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ida fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dubietna bħalma nafru minnu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni,
Għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li jintrit fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla Li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jitbiss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla li tista' kollox qawwina fil-ħajja tal-grazzja tiegħek u għamel li dejjem ikollna l-ġieħ li nagħtuk is-servizz tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta.
Jekk qed tagħmel mill-aħjar li tista' u xorta qed tħoss li xi ħaġa f'ħajtek mhix posta, prova attenkej. Jekk qed tagħmel mill-aħjar li tista' u xorta qed tħoss li xi ħaġa f'ħajtek mhix posta, prova attenkej. Nofru dan il-rożarju llum għal dawk kollha li qegħdin iħejju ruħhom għas-sagrament ta' żwieġ biex il-mulejja tihom ngħinuna f'din il-mixja ta' tħejja tagħhom. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem, u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa min-nar tal-infern u ġenerew kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta sir Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort ta' Ġetsemani u ereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-semawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dobietna bħalma nafru lil minu ħati għalina, la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem, u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa min-nar tal-infern u ġenerew kollha bejn dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh.
Is-sirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. خبزنا ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna, palma nafru lil minu ħati għalina, la daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna minn kull denja, amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija muri miegħek. Birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbi, issa u fissija tal-mewtana, amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija muri miegħek. Birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbi, issa u fissija tal-mewtana, amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija muri miegħek. Birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbi, issa u fissija tal-mewtana, amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija muri miegħek. Birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbi, issa u fissija tal-mewtana, amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija muri miegħek. Birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbi, issa u fissija tal-mewtana, amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija muri miegħek. Birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbi, issa u fissija tal-mewtana, amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija muri miegħek. Birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbi, issa u fissija tal-mewtana, amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija muri miegħek. Birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbi, issa u fissija tal-mewtana, amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija muri miegħek. Birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbi, issa u fissija tal-mewtana, amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija muri miegħek. Birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbi, issa u fissija tal-mewtana, amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem, u jiqbal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina li tikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrina d-dubieta ħarissa minna tal-infern u ġenera kollha wien id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta Sien Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Mis-sena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek, ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma nafru lil minu ħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull denja, amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija muri miegħek. Birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija muri miegħek. Birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija muri miegħek. Birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija muri miegħek. Birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija muri miegħek. Birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa fissija tal-mewtana, amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija muri miegħek. Birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija muri miegħek. Birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija muri miegħek. Birkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin,
issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija murejmija kimberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija murejmija kimberk inti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lil Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna għalik jisma talbtana, dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna, u Ġesu għafrina tobitna ħarissa minna tal-infern, u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib minn Pilatu sal-Kalvarju. Mis-sena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna, palma nafru l-menu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżaħlisna minn kull denja. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija murejmijek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija murejmijek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija murejmijek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija murejmijek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija murejmijek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija murejmijek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija murejmijek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija murejmijek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija murejmijek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija murejmijek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lil Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna, u Ġesu għafrinna tobietna ħarisna min-nar tal-infern, u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta sija Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Mis-sena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna, palma nafru l-menu ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib, iżaħlisna minn kull denja. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija murejmijek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija murejmijek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza mimlija murejmijek, imbirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-munejmija kibirk inti fost in-nisa, imbirek li frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-munejmija kibirk inti fost in-nisa, imbirek li frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-munejmija kibirk inti fost in-nisa, imbirek li frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-munejmija kibirk inti fost in-nisa, imbirek li frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-munejmija kibirk inti fost in-nisa, imbirek li frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-munejmija imbirk inti fost in-nisa, imbirek li frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-munejmija imbirk inti fost in-nisa, imbirek li frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li jisma talbtana, dak it-twilet tal-ina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minnar tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħluwa u tamatana, slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku nolfu f'dan il-witta dmuħ. Ija mela avukata tagħna, dawwa lejna dak l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan it-turframent il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek u ħanina bija ħelwa Verġi Marija. Skont il-fema tal-Papa Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Allum, aħfrinna dobietna bħalma nafru l-menu ħati għalina u la daħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull denja. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija l-munejmija imbirk inti fost in-nisa, imbirek li frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Għattijom mulejn mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattalbtana. Kristu il-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Ħen għalina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħen għalina. Spirtu qaddis Alla. Ħen għalina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħen għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob Om għalina. liżjed safja. Itlob Om għalina. liżjed nadifa. Itlob Om għalina. muxebba. Itlob għalina. Om blateba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-paririt tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok ħal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull ima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob Bidu għalina. tal-ferħtana. Itlob Amara għalina. tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba.
اطلب علينا Warda mistika, اطلب علينا Torre ta' David, اطلب Torre ta' علينا Lavorju, اطلب علينا Dar ta' Deb, اطلب علينا Arka ta' Rabta ġdida, اطلب علينا Bib ta' Sema, اطلب علينا Kewba ta' Felodu, اطلب علينا Saħħa tal-Morda, اطلب علينا Ken tal-Midinbin, اطلب علينا Farax tal-Migranti, اطلب علينا Farax tal-Imniktin, اطلب علينا Għajnuna tal-Insara, اطلب علينا Sultana tal-Anġli, اطلب علينا Sultana tal-Patriarki, اطلب علينا Sultana tal-Profeti, اطلب علينا Sultana tal-Apostli, اطلب علينا Sultana tal-Martri, اطلب علينا Sultana tal-Konfessuri, اطلب علينا Sultana tal-Verġni, اطلب Sultana علينا tal-Qaddisin kollha, اطلب علينا Sultana mnisla minn l-ewwel teba', اطلب علينا Sultana mtella s-sema, اطلب علينا Sultana tal-Rosarju mqaddes, اطلب علينا Sultana tal-Familja, اطلب علينا Sultana tal-Paċi, اطلب علينا ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja, اغفرنا نطلبوك مولاي ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja, اسمعنا نطلبوك مولاي ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja, حن علينا itlob għalina għaddisom Alla, biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu. għatilinna għaddija tiegħek mulej għandna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu tħolarina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju, irrażnu għalna nitolbuk bil-ħerqa. Intlawa fosseteja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giusepp, slima lik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, li lek Alla f'dalek il-libnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe ikun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnien u l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, اطلب علينا San Sebastian Martri, اطلب علينا Santo Rocco, اطلب علينا San Paul Missirna, اطلب علينا San Publiu, اطلب علينا San George Preka, اطلب علينا Beato Nazio Falzon, اطلب علينا Beata Adiodata Pisani. اطلب علينا Intom għaddesin protetturi tagħna. اطلبوا لله علينا. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek katina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li reħħitilna l-fidwa tiegħek int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem,
Imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Parakletu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakolata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluk glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Parus Kassismu tagħha, imbirek alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.